E kif komplew il-gradwazzjonijiet fil-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt, it-tlieta kien imiss l-istudenti li gradwaw b'masters f'diversi disċiplini fosthom il-periti u l-inġiniera. Fiż-żewġ ċerimonji tal-ġurnata igradwaw madwar 150 student li spiċċaw il-kors tagħhom fl-Università ta' Malta. F'diskors għall-okkażjoni, id-dekan tal-Fakultà tal-Ambjent Mibni Ruben Grima appella lil gradwati ġodda biex iħarsu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Minnaħa l-oħra, jekk wieħed ma jħux id-deċiżjonijiet meħtieġa ikun qed jabdika minn responsabiltajiet tiegħu u għalhekk għandu jitnaqqas it-tħassib minn ħajjet il-poplu billi nwaqfu l-beħ ta' assi pubbliċi fost l-oħrajn. Filwaqt li ringrazzja lill-istudenti għall-impenn tagħhom biex jaslu sa din iċ-ċerimonja u qal li din hi responsabilità kbira li qed jingħataw u għalhekk li dawn għandhom iġorru responsabilità bi kburija iżda b'umiltà. Sa dan it-tant bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-gradwati l-ġodda bdew il-famużi baskets li jieħdu lill-istudenti dawra mat-toroq f'atmosfera ta' festa u ferħ fit-tmiem l-istudji tagħhom.